L-4 filgħaxija sar l-aħħar dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir li fih ħadu sehem il-mexxej Laburista Joseph Muscat u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi. Joseph Muscat qal li dik ta' nhar is-Sibt hija għażla mhux biss għal titjib f'settur importanti bħas-saħħa u x-xogħol u favur il-libertajiet ċivili, iżda wkoll għażla favur politika illi taqqat. Il-mexxej Laburista tkellem dwar kif ser ikun qed jimxi gvern ġdid. ħajkun gvern li iħares lejn in-nies għal dak li jsarfu u mhux lejn il-kulur tal-wuċuħ. Ħajkun gvern li ħajkun qiegħed jimmira, ħajkun qiegħed jaħdem sabiex mhux jieħu l-mertu u jfarfar it-tortijiet kif jagħmel dan il-gvern. Ħajkun gvern li mhux iwiegħed ħafna u jwettaq ftit, imma iwettaq dak li jkun qiegħed jipproponi. Ħajkun gvern li lest jaħdem ma' kulħadd, anka mal-oppożizzjoni, anzi fuq kollox mal-oppożizzjoni. Ħajkun gvern li jkun lest illi iwarrab il-klikek dik li sejħet l-oligarkija illi ħakmet il dan il-pajjiż u jkun gvern ta' kulħadd. Ħajkun gvern li żgur mhux forsi jirrappreżenta l-interessi tiegħu. Min-naħa tiegħu Lawrence Gonzi baqa' jippersisti bin-narrattiva diviżiva tiegħu tal-politika, tal-blu u tal-aħmar. Bl-aħmar u l-blu ma nistgħux naħarbu minna di, qed jaqsmuna daw iż-żewġ kuluri. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista għandu roadmap ċara bi prioritajiet ċari li ser tagħti riżultati konkreti. Fost l-oħrajn fl-enerġija għandu pjan konkret biex fil-waqt li pajjiżna jaqleb għal gass jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Lawrence Gonzi iżda baqa' jipprova jirredikola il-proposta tal-Partit Laburista għal roħs fil-kontijiet u qal li pajjiżna m'għandux bżonna. Li se jkollha żewġ tankijiet tal-gass dinha ħelwa wisq. Fihom kull wieħed minnhom daqs il-Knisja tal-Mosta dil proposta li hija irresponsabbli għall kontenut tagħha u li m'għandniex bżonna. Dikjerazzjonijiet bħal dawn jgħid Joseph Muscat jikkonfermaw li l-Partit Nazzjonalista m'għandux pjan għall-enerġija. Il-Prim Ministru qalilna m'għandniex bżonna din il-pjan dwar l-enerġija, jiġifieri m'hemm bżonn li joħsu il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Jiġifieri konferma li l-uniku tama li hemm, anzi ngħidilha ċertezza, li bihom joħsu l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma biex nagħtu nnifs lill-familja tiegħek li bħalissa qegħdin tarawna biex nagħtu nnifs lin-negozju tiegħek li l-post tax-xogħol fejn taħdem huwa il-Partit Laburista. Lawrence Gonzi tkellem dwar il-flus li pajjiżna ġab mill-Unjoni Ewropea. Kieku flus kontanti taf din l-iskrivanija għasanna fejn poġġuhom dal-flejjes kollha. Min-naħa tiegħu fil-waqt li jara fl-importanza tal-fondi mill-Unjoni Ewropea, Joseph Muscat qal li jibqa' l-fatt illi l-importanti huma l-prijoritajiet tal-gvern. Ma nfakkar il-Dr. Gonzi wkoll li jekk ġab 1100 miljun mill-Ewropa, f'sentejn u nofs ħanonfqu l-istess ammont f'żejt kuljum. B'żejt matul dan il-perjodu għax nonfqu €1,000,000 żejt aħna minħabba l-power station li xtara tal-heavy fuel oil. Jiġifieri immaġinaw, il-flus illi ġibna mill-Ewropa għal 7 snin ħanonfquhom f'żejt fi pratikament ftit inqas minn 3 snin. Hemmhekk jidħol l-għaqal, aħna ma rridux id-dipendenza fuq iż-żejt. Joseph Muscat fakkar li taħt it-tmexxija ta' Lawrence Gonzi l-ekonomija ta' pajjiżna irċiviet żewġ downgrades mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali waqt li l-pagi naqsu bi €8 fil-ġimgħa meta fl-Unjoni Ewropea olew bi €13. Il-Prim Ministru iżda huwa maqtuħ mir-realtà fejn lanqas irid jammetti li żdied il-qatt. Il-Prim Ministru smajtu issa stess lanqas irid jammetti l-fatt illi ilna kważi sena bil-qatt jiżdied. Under his watch, il-qatt żdied għal kważi sena sħiħa. U qabel ma tibda issolvi problema, trid tammettija. Wasalna fit-tmiem din il-kampanja u l-Prim Ministru għadu ma mmettijiex il-problema. Fl-aħħar dibattitu ta' qabel elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi ftaħar li l-ħaddiema tal-Air Malta għandhom futur. Joseph Muscat qal li Lawrence Gonzi m'għandu l-ebda kredibilità meta jitkellem dwar l-Air Malta wara li ma żammx il-weda ta' garanzija ta' xogħol li kien għamel l-ħaddiema ta' din il-kumpanija qabel l-aħħar elezzjoni. Min tant affarijiet l-Air Malta jsemmi. Taħt il-gwida tiegħu l-Air Malta spiċċat f'ħajt. Il-ħaddiema b'mannara fuq rashom batilhom litra dan qabel l-elezzjoni li għaddiet x'kredibilità jista' jkun hemm.